Il-Ministru għall-Ambjent indika li fil-ġimgħat li ġejjin se jibda l-infurzar tal-liġijiet dwar il-ħruġ tal-iskart domestiku. Mingħajr ma kommetta ruħu b'data preċiża, Jose Herrera qal li l-infurzar se jibda fil-futur qrib, u għalkemm dan trid jiġi diskuss internament u tal-parir li dan jibda jsir wara li għaddu l-festi. L-infurzar se jseħħ permezz ta' multi li jingħataw lil kull min jinqabad joħroġ l-iskart f'ħinijiet jew ġranet żbaljati. Iżda d-dettalji ta' kif se jkun jista' jsir dan għadhom mhumiex ċari. Mhux ċar pereżempju jekk uffiċjala u se jkunu qed jiftħu l-boros biex jaraw li l-iskart qed jiġi separat kif suppost. Dawn il-multi se jkunu qed jidħlu fis-seħħ wara l-ftit tal-ġimgħat ilu bdiet titħaddem l-iskema tal-ġbir tal-iskart organiku, skema li fi kliem il-Ministru stess il-poplu ma kienx lest għaliha. Il-mindset tal-Malti għal dak li ekonomija ċirkolari għadha ftit lilin minn dal-kunċett. L-iskema minkejja l-intenzjonijiet tajba tagħha ġabet magħha taħwitu skariċ, kif ukoll konfużjoni fost iċ-ċittadini. Dan kollu riżultat tal-mod maġġel li ddaħlet hekk kif il-Gvern bin-nuqqas ta' pjanar tiegħu inqabad f'paniku minħabba li jinsab lura ferm milli jilħaq il-miri tal-Unjoni Ewropea dwar l-immaniġġjar tal-iskart.